لو طيبة. جراتسي تالي تسيبو اسبريسو. من قلبي نوغورالك الميلاد الطيب، السنة الطيبة. أوغوري أوغوري أوغوري. جينجل بيل جينجل بيل جينجل all the way. Oh what fun this to ride on a holiday. Lodwa tajba espressini kif intom nittama li omtu tajjeb dalodu kif omna tajjeb aħna għalmenu nittama li janka it-tim tijaj omna tajjeb bonġu li rrejfa witsaw li l-Donald li tiġa jinsabu fil-kċina taħna dawk għamu tajjeb zgur. Ux vera? Ħadida? Laħna l-kafe tajjeb zgur. Laħdkom l-espresso tajjeb zgur. Jina ntfajt naqra għawnek fejn s-soltu jkoll il-missidna tijaj naqra espresso tajjeb. Grazzi l-Peter u grazzi l-Pellini. Kafe li huwa il-kafe uffiċjali ta' Espresso, il-programmi li xandar ta' kull filgħodu. Illum nista' ngħid għandna programm interessanti ħafna. Dawk illi seguna fuq Facebook jafu illi matul dan il-weekend, matul din tmiem il-ġimgħa, aħna introduċejnikom ma' persuna illi ddeċidiet illi tibda tiġi f'Espresso. Dan ftit tal-ġimatilu, di bis-serjetà, ftit tal-ġimatilu kienet ċemplet li persuna, bil-konfidenza u bl-arja kollha, Peter. Tajjeb, u qalt li illi trid tiġi f'Espresso. Jiena qed tagħmel ma naqbadx inġib il-mistiedna hekk, ġifri nħobb niltaqa' magħhom qabel inkunu nafhom min huma x'ser jitkellmu. Somma wara li ltqajna magħha dil-persuna iddeċidejna li intuha naqra spazju f'Espresso, wiċċa ma kienx ġdid. U fil-fatt hija qalt li hija twin, insomma triplets, insomma naqra storja komplikata biex niftehmu. Min għandu aċċess għall-paġna tagħna ta' Facebook, issemm il fuq minn 21,500 like fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, ġifri l-familja hemmhekk dejjem qiegħda tikber. Min għandu aċċess għall-Facebook tiġà introduċejni magħkom. Però il-bira kont anke parti kien hemm min qal l-isma' jiena m'għandix Facebook għadni ma rajtix ser nagħmel mela llum. Nintroduċukom magħha. Tajjeb, ġifri Peter, ipprepara t-tape. Tajjeb, ħalli nagħtuh lid-direttur, ħalli nafsulu play. Tajjeb, naqra rewind u play. Ħalli min m'għandux aċċess għall-Facebook, pereżempju niltaqa' ma' ħafna anzjani jiniedu li jinhom Facebook. Anke insomma nies oħra ta' mhux anzjani biss. Allura llum ibqgħu magħna lex aktar tard ser ngħidulkom għal dawk li għadhom ma rawx fuq Facebook ser ngħidulkom min hija dil-persuna. Dawk illi forsi jibatu bil-kurzita u jgħidu dan xinu jgħid dal-għodu. Idħlu fuq Facebook, jekk għandkom Facebook, u tistgħu taraw issa tajjeb. Aħna nħeġġukom biex titħlu dejjem fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Illum tal-lajt ritratt mhux mal-kokijiet tagħna, imma żewġ persuni li jaħdmu minn wara l-kwinti ta' dal-programm. Nidher jien, nidru l-missiedna, jidru l-kokijiet tagħna, però wara il-kamera żejjem ikun hemm persuni oħra illi ta' kuljum jagħmlu xogħolhom. U llum nixtieq nawgura happy birthday lil-Lino Mallija hemm huwa u lil-Elliot Mikallef, Elliot ta' foħa li x'anka jidher f'Tereża u għall-persuna li jikkordina d-dawl. Ġifri jekk tarawni mudlam, waħlu fih tajjeb. U Lino huwa l-persuna illi jieħu ħsieb jikkordina u jarma s-sett, ġifri jekk taraw xi pjanta mhux f'posta. Ejdu mela Lino. Jiena minn qalbi nixtieq nirringrazzjahom tal-ħidma tagħhom u llum nawgurawlhom happy birthday u nixtieq li ankintom l-espressini tagħna tawgurawlhom happy birthday. Jiena fil-fatt għedtilhom li jekk ma laħqux il-mit like ikonna problema. Kemm għandna likes issa nista' nara kemm għandna likes fuq ir-ritratt tagħhom. Għedtilhom li jkollna problema jekk ma laħqux il-mit like. Kemm għandna?
33, 33, 33, għanna bżonn iktar likes biex nsalvawhom. Mela, id-disgħu nofsu 5 minuti, illum nawnu ftit tal-ħin ieħor ser niltaqgħu man-nutar Dr. Mariella Mizzi. Illum għandna każ vera interessanti ta' żewġ żgħażagħ li jixtiequ jixtru dar antika f'ċentru f'lokalità fiċ-ċentru ta' Malta. Imma jaraw li għandhom wisq spejjeż biex din id-dar jagħmlu aktar abitabbli. Insomma, jekk intom ġenituri li bħalissa forsi għandkom il-ġenituri tagħkom li għandkom it-tfal tagħkom li qegħdin fiċċ li jixtru proprjetà u forsi il-każ huwa simili, jew inkella anke intom innafser bidlu d-dar u insomma il-każ huwa simili. Aktar tard dalwaqt insomma nnutar Dr. Mariella Mizzi. Illum ser inkunadin nitkellmu dwar ir-rappreżentazzjoni tal-miliet fil-ħemda tal-lejl. Fil-kċina illum għandna spettaklu ieħor ġvera Rej u Donald, ħanħalli f'idejkom biex tgħidu li se nagħmlu f'idejkom Rej. Bonġu. Bonġu. Ibda ntroq. Mela lunetna. Ħan għamlu naqra salzett tal-Malti. Salzett tal-Malti. Ingredient li jużaw kulħadd id-dar imma ftit jafu jagħmluh. Ovvjament trid il-magna. Imma llum mikser tal-kejkiet u hekk jista' jsiru. Jista' jsir. Aħna ġibna l-magna. M'hemmx għalfejn dik il-magna li għandkom intu. U għandkom ir-riċetta wkoll għax għandkom hemm bżonn tagħmluh salzett għall-plattaġin, tistgħu tagħmluh bħal blalen tal-laħam u affarijiet. Insomma, għandna xi tip differenti riċett illum kollha bis-salzett tal-Malti u xejn. Se nagħmlu soppa tas-salzett tal-Malti flimkien mal- Soppa tas-salzett tal-Malti. Maż-żaq tal-majjal ukoll se nagħmlu stew daqsxejn waħda pikkanti bis-salzett Malti u biż-żaq tal-majjal. Se dattant għandna l-patata l-forn bil-żaq tal-majjal u se nagħmlu anke għaġin bil-mili tas-salzett li jippreparat Donald bl-ispinaċi u ħantellaw. Proset, proset. Jiena naħseb illum ħadmu ħajiekol. Tajjeb, fil-fatt redent ġaqalli li mussar jinżel mbagħad għall-ċina. Peter, illum mussar tikolla qas inti? Tittieħu l-bookings, tittieħu l-bookings. Mela, dalwaqt nidħlu fil-ċina, ħammorru għall-ħsib tal-ġurnata. Lestu lapes u karta, eżis espressini tagħna, ħalli tiktbu r-riċetti. Għax illum hemm xi erba' riċetti jekk nistieħu żballu. Anke iktar. Hemm xi erba' riċetti. Mela lestu lapes u karta ħad tiktbu r-riċetti. Se drittant nagħti merħba lil Kyle li qed fuq din il-kamera. Bonġu Kyle, lil Ramon li qed fuq din il-kamera. Bonġu Ramon u lil ħabib tagħna Emi ta' Bormla. Lil Peter Paul li jikkordina kollox, tiġamlinna l-kafe, l-notar għamilti l-kafe, Peter. Għamilkom kafe, u xek intom rejħuna. Alright, alright. Umbat natu merħba li Lewis Aġus li l-lumet jiddiriġi l-program, flimkien ma Gianluca Falzon li jgħina ħafna. U li Redden semmejni għax dak fej jidħol li kell number one. U l-lum fi trasmissjoni għanna li Adrian Gad, grazzi li dawn il-nis. Ħammar għal ħsib tal-ġurnata mbagħad nidħol fil-kċina. Għadu għattajba, grazzi li għazit l-segwi espresso, isma ftit l-ħsib tal-lum. Il-pozitivita ikonta ġiwza, iprova l-lum. Zum ħsib kull-jum, zur isma ftit.com, ġew zur il-pagġna ta' Facebook isma ftit. Illum il-ħsib jgħidilna biex inkunu pozittivi. Kemm huwa sabiħ illi nkunu pożittivi qegħdin fi żmien il-miliet, importanti ħafna illi nitbissmu. Tbissima ma tiswix flus. Naf illi bħalissa jkun hemm ħafna dawk li jkunu din isegguna jgħidu li wejn jiena għaddejt minn ħafna din is-sena. Ma nistax nitbissem. Però importanti ħafna illi naf li jkunu żminijiet forsi diffiċli iktar minn oħrajn għaliex l-emozzjoni tal-miliet tkun naqra diffiċ li biex forsi nidbismu waqt li għaddejjem id-dbatijiet, imma nagħmlu naqra kuraġġ ħbieb. Rej, Donald, mela, inti bdejt it-salzett hemmhekk? Milwa salzett. Eh? Milwa salzett. Milwa? Hekk jiġi. Meta torbod it-salzett. Dan nistgħu nolli ħin jew. Mallih mala. Eh? Ara ġġabilhom illum. Ara ġġabilhom illum. Eh? Wejn tal-laħam ħajbdew jgħidulu. Wejn tal-laħam. Mela, ċet namlu għawnek? Et norbtu. Eħe? Għallissa nigriljaw? Et norbtu t-salzed dal-għodu. Bat nigriljaw u niprezentaw fuq dan l-stand. Għallaj. Għanħod lofti Donald jena? Mela. Mela. Namlek naqra minnaw? Ej, għamilli għal għas-soppa. Għorrit. Għallaj. Sempliċi, daqse. Dawar. Għallistu.
Ej, dal-lodu espresso. Minn xiex bdejna l-ewwel riċetta? Mill-li ma l-ewwel riċetta bdejna? Jiena hemmhekk bdejt bil-baby potatoes u tfajt is-salzett malti, tfajtu l-forn flimkien ma' saq tal-majjal. Hawnhekk qed nagħmel is-soppa. Is-soppa tal-majjal bil-dak il-piżell li niexef bil-barley, biż-żaq tal-majjal u se nitfa' anki il-salzett. Din nara riċetta xitwija jiena rej. Kollox xitwi. Illum biex xiera u l-ewwel iż-żmien tal-miliet u allura dik il-kesħa. Oħa ngħidlek hekk barra l-ksieħ issa, l-ksieħ. Bukka garni hawnhekk u bukka garni oħra hawnhekk għat-toma. San McDonald's jagħmel ir-riċetta tal-dak, ħanħdok fis-salzett. Mela ħanibda bl-ewwel riċetta, salzett tal-Malti tradizzjonali. Tajjeb, għandna bżonn 4 kilo kapuljat ta' żaq il-majjal. Tajjeb, 1.2 ġifri kilo 200 gramma melħ fin, mbagħad 40 gramma bżar mitħun mhux fin, 30 gramma kosbor, kikra tursin imqatta fin, 6 sinniet tewm u budullati. Li jiġu dawn? Xinu ma l-budullati? Budullada. Xinu? Għaw mi jgħidila budulladi, għaw mi jgħidila mudulladi. Ej, orra, jti sa. Biex t-nuna t-salzet. Għan t-kun naqżom naqrek, għalli ġibidna d-direttur, ta. Issa l-oċra nidila jgħina, oċek. Mela zomma naqrek, orra, mela dini jgħal-budullati. Tajjeb. Essinti jgħetinna, minn mandux il-magna, illum xort nista tagħmlu, oċek, ġibri bxie food processor jom. Food processor tal-kejkiet nidilhom jgħina, għandhom il-parti tagħhom. Biex jisir it-salzet tal-posta. U għek zviluppajna dan. Tajjeb, issa. Inti qed tagħmel is-soppa u x'hekk li? Hemmhekk għamilt is-soppa, dik soppa tipu ta' ħanajdulek kawlata. Tajjeb, tfajtilha l-balli, tfajt dejt bil-basla. Ħantihom l-ingredjenti. Soppa biż-żaq tal-majjal, salzett Malti u ċiċri. Eżatt. Tajjeb, mela ħanagħmlu l-ingredjenti għandna bżonn 200 gramma żaq tal-majjal. Tajjeb, 200 gramma żaq tal-majjal. 200 gramma salzett tal-Malti. 100 gramma ċiċri niexef, dan ix-xarbu mill-lejliet. Dak ta' ix-xarbu overnight. Importanti mbagħad meta tiġi biex tużah l-għada filgħodu ġifieri l-ilma li jkollu tibdilulu. Qed tifhem tellaq isu dak il-ilra allura. 50 gramma karotti, 50 gramma patata, 50 gramma karfus. Żewġ imgħarref tursin, 50 gramma piżelli, 50 gramma barley, basla qatta, żewġ sinniet tewm, issa l-bukke garni, dak huwa l-bukket tal-ħwawar. Dak huwa tradizzjonali, jiġifieri oġġett li huwa klassik. Għandek it-time. Titfgħu bl-ispaga b'kollu. Biex imma tkun tista' tellaħħa bl-ispaga. Dak għandek it-time. Għandek il-rosemary, għandek il-tursin u għandek il-randa. Dak huwa l-bukket tal-ħwawar. 200 ml sok tat-tiġiġ, żewġ imgħarref żejt taż-żebbuġa, melħu bżar għat-toma u biċċiet tal-ġobun parmiġġan. Mela jekk tajnikom qisu l-ewwel ftit, tajjeb? Proset. Mela ħanidħlu lura fl-istudio ħa naraw. Mela dik hija s-soppa li jdinna mlowni. It-salzett qed joħok sibu, Donald, ma t-salzett intfajt li sieħbi. Ejwa, t-salzett fajtu. X'tagħmel it-tnejn filgħodu? Joħok sib it-salzett kri. Emmi, x'tagħmel it-tnejn filgħodu? Niffilmja t-salzett. Ara Donald qed jorbtu. Biex ikun nistgħu ndendlu għalhekk qed jitra. Biex ndendlu. Biex inkella. Għall-preżentazzjoni. Mela, Rej, ma nafx x'tista' spjega għandna x'aħġa. Dik ukoll forsi se spjega xejn Donald għandna fuq. Ma nafx x'tista' tħallej fuq. Ma rbatniex. Għaddejnilu l-lemon grass dan ġo fih. Issa tagħmellu l-lemon grass flok tagħmellu tuti biex it-toma jtilu. Jtiex it-toma tal-lumi wkoll nagħlu. Jiena qed inħoss li għandna iktar minn 4 riċetti għawilhom. Ġifieri. U kollox bit-salzett tal-Malti. Ija, kollox jiġifieri bej, kollox bbażat fuq il-majjal. Proset, proset. Mela ħbieb ħamorru għal ftit minuti. 6 minuti ta' riklam, jux hekk Peter. Wara ħanibdew mal-ewwel bil-każ tan-nutar. Jiena dejjem nappellalkom għax niltaqa' ma' ħafna li jidlu wejn inkun nixtieq nistaqsi xi mistoqsija għan-nutar, inkun nixtieq nistaqsi xi mistoqsija għall-mistiedna. Imma nistħi. L-ewwel qed iċċemplu fuq is-suġġett, it-tieni qed m'hemmx għalfejn nkunu nafu l-identità tagħkom. Ta' aħna ġifieri tistgħu tgħidulna l-każ ħalli tieħdu pari mingħand in-nutar Dr. Mariella Mizzi eżatt wara dawn ir-riklami.
Ittalmi li tmorru għand Lutherford Stationery ta' Marsa Xlok ta' dej l-iskola. Għal varjeta kbira ta' ġugarelli, rigali għal kuleta u kostumi mill-lisba. Jamlu kol delivery bil-Christmas Father 2165-2169. Sunday Lunch Buffet at Monte Cristo Estates. Arwal, prodotti professjonali tax-xar. Arwal, l-aħjar għażla għażbuħija, kura u trattamenti tax-xar tiegħek. Issib prodotti b'ingredjenti naturali li joffru kura u soluzzjoni għal problemi bħal xar ħafif, xogħod, xar bil-brija jew żejtni. Trattament innovattiv bħal Arwal Filler li jsaħħaħ xar ħafif u fin. Dawn il-prodotti issibhom f'salons professjonali. Għal aktar informazzjoni fuq il-prodotti Arwal u offerti promozzjonali ċempel 21-245-135. L-MKAS tixtieq tħabbar kors ġdid. Ċertifikat fl-istampar f'livell 3. Applika issa fil-main campus tal-MKAS ġewwa Raħal ġdid. MKAS. Għati kulur lil-futur tijak. OSS Orthopedic Sleep System. Ħaffef l-offerta t-spiċċa fl-aħħar tas-sena. Ilek ma torqod raqda tajba. Aktar offerti biex tgawdu mistrieħ aħjar bi-prezzijiet imbattibbli. Saqqu matrimonjali, iktar lussus, aktar komdu, ta' kwalità aktar superjuri minn qatt qabel. Mudell duo klima oli 20 cm. Latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Prezz minn 600 euro issa għal prezz fenomenali ta' 499 euro biss. Single motorized bed kompluta din id-darba b'saqqu mudell duo klima oli 20 cm. Latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Minn prezz ta' 750 euro issa għal prezz fenomenali ta' 599 euro biss. Ċempel issa fuq 21-347-122 jew 3 għal Malta, 21-561-742 għal Għawdex. OSS, Iżward Street, il-Marsa. U kif kien jgħid in-nonno, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonno Tommaso. I love you, nonno, bye! Il-kast u l-kru kollu ta' Teresa jishtiq jawgura l-festi t-tajba lilek u l-familja kolla tijak. Jack u Jane ser jixtru post antik fil-qalba ta' ħalbalzan. Et jaħsbuha jixtruh xi jew le peress li antik u jrid ħafna spejjeż biex jirranġawh. Il-vendituri wkoll kienu għamlu ħafna spejjeż biex ġabuh abitabbli, imma Jack u Jane jixtruq jerġgħu jagħmlu xogħlijiet fih biex iġibuh kif jogħġob lilhom. In-nutar ser jagħmel ir-riċerki meta jsir il-konvenju. Dawn ir-riċerki jinkludu wkoll dwar il-permess tal-bini, dwar l-istruttura tal-bini, dwar jekk hux żona ta' konservazzjoni urbana, dwar jekk hemm xi kontijiet tad-dawl u ilma pendenti, dwar iċ-ċertifikat tal-effiċjenza tal-enerġija, jew ridu jqabdu lil xi ħadd ieħor jagħmel dan ix-xogħol. U sema jsir dan kollu, Jack u Jane se jilħqu l-iskema tal-First Time Buyers. Dirett waqt espresso, twieġeb dwar dan in-nutar Dr. Mariella Mizzi. Tħanna mal-ewwel bil-każ ta' notar Dr. Mariella Mizzi. Bonġu dott, kif inti? Nilqek tajba. Ġimgħa qabel il-miliet. Iktar ma jersaq il-miliet iżjed inħoss nisewin. Jogħġbok il-miliet jogħġbok żmien sabiħ, Però jiena kif dejjem anke ngħid anke fil-programmi tagħna x'aħna l-programm nagħmluhom għal kulħadd.
il-miliet mussa biħal kulħat. Jifri kunem personi li għaddu minn zmini jiddi. Inti trid tagħmlu, ta' għaxan ke għalija, hemm affarijiet ta' swit il-qalb. Però tittejt jiena. Fil-fatt nhar it-tnejn, jiġifier bħallum ġimgħa, aħna xorta waħda ħan nagħmlu l-programm u ħan uru filmat żgħir. Kif xi ħadd li jkun għadda minn żminijiet diffiċli, imma liħ il-minit xort huwa żmien li jiċċelebra biex anke nagħmlu kuraġġ lill-ħafna telespettaturi. Ekk huwa, llum anke l-ħsieb huwa biex inkunu pożittivi. Ekku. Mela, tħanna mal-ewwel bil-każ ta' Jack u Jane, mela dawn huma koppja. Illi jixtiequ li jixtru proprjetà antika fiċ-ċentru ta' Malta, f'Ħalbalzan, dejjem ngħid aħna qegħdin nużaw l-ismijiet il-lokalità u r-ritratti kollha rikostruzzjoni biex anke nispjegaw il-każ. Issa. Huma jixtiequ li jixtru loġbithom din il-proprjetà, tajjeb, imma jisom qed jikkonfondu li hemm spejjeż li għandhom bżonn biex dan il-post jagħmlu habitabbli kif jixtieq huma, għaliex il-vendituri kif smajna fil-każ, kienu qed jagħmlu xi xogħol biex jagħmlu habitabbli. Tajjeb, issa, l-ikbar problema li għandhom dawn iż-żewġ żgħażagħ hija jekk sakemm isiru r-riċerki. Jiġifieri ħan nibda naqra mill-aħħar mistoqsija. Sakemm isiru r-riċerki, jilħqux l-iskema tal-first time buyers. Nafu li fil-budget il-gvern kien ħabbar skemi, kien ġeddida, reġa' ġeddida, reġa' ġeddida, u s'issa reġa' ġiet imħabbar. Sa meta għandha jiġifieri din l-iskema? Le, sas-sena li ġejja imġedda. Però fil-każ ta' din il-koppja partikolari, dawn qegħdin jitħajru jixtru post antik. Issa, hemm skema oħra illi ta' minn nitkellmu ftit fuqha wkoll tal-UCA tal-Urban Conservation Area, żona ta' konservazzjoni urbana. Illi meta inti tkun se tixtri post bħal dan li qed insemmu, meta semmejna ħalbalzan għax huwa raħal tipiku fejn hemm djar antiki sbieħ bħalu hemm irħula oħrajn. Jekk hemm din l-iskema li kienet maħruġa għal dawn il-postijiet li jkunu fiċ-ċentru fil-qalba li għandhom interess anke storiku ħafna minnhom illi kien hemm rata speċjali ta' taxxa dwarhom. Bitnej u nofs fil-mija li hija rata vantaġġuża ħafna. Anke min mhux qed jixtri residenza jiġifieri. Jifri x'jiġifieri, jiġifieri l-gvern qed jgħin lill-persuni li jixtru dar fiċ-ċentru tar-raħal li tkun forsi dar mitluqa għax hekk. Li ta' f'żona ta' konservazzjoni urbana, jiġifieri li dik hija xi ħaġa li jgħidilek il-perit hemm ċertifikat li jinħareġ mill-MEPA. U bil-forsi tkun first time buyer jew le? Le, kwalunkwe proprjetà li tkun ta' f'din iż-żona jista' jinħareġ ċertifikat u dak li jkun jibbenefika minn din ir-rata speċjali ta' taxxa. Però importanti li nkunu nafu din l-iskema kienet tagħlaq din is-sena fl-aħħar ta' din is-sena. Reċenti ġiet estiża, però ġiet estiża sa Ġunju li ġej u għal konvenji li jsiru sal-aħħar ta' din is-sena. Mela il-konvenju li issa hemm cut off date. Il-konvenju li jsir sal 31 ta' Diċembru ta' din is-sena. Ekku, ekku. Tajjeb. U mbagħad sa Ġunju biex isir il-kuntratt u jibbenefikaw minn dik l-iskema. U mhilux hemm ftit tal-jiem ilu ma nafx jekkux l-istess ħaġa. Ftit tal-jiem ilu hemm Deborah Schembri, is-segretarju parlamentari, wkoll ħabbret xi ħaġa biex tinċentiva lill-persuni li jixtru djar mitluqa ma nafx jekk taqax taħt iż-żona. Hemmhekk il-qatna lil din il-kopja dik xi ħaġa li tħabbret fl-aħħar budget u tidħol fis-seħħ. Issa tħabbret, issa tħabbret l-iskema li ħad tiġi attwata illi min jixtri proprjetà, min ikollu din il-proprjetà u jrid jirranġaha biex jikkonserva dawn il-features bih li għandhom id-djar Maltin, id-djar antiki Maltin, se jingħataw l-għajnuna wkoll mill-gvern biex ikunu jistgħu jirranġawhom b'għajnuna finanzjarja, jiġifieri jekk inti fost li qrajt jien jekk qed tirranġa l-faċċata pereżempju, qed tirranġa l-bitħa, hemm diversi xogħlijiet li jistgħu jsiru li jkunu finanzjati. Mela ħalli nixu naqra pass pass. Tajjeb Jack u Jane huma koppja, tajjeb qed innużaw dawn l-ismijiet fittizji aħna, li ser jixtru post antik fil-qalba ta' ħalbalzan. Semmejna ħalbalzan għax huwa raħal tipiku Malti, tajjeb fejn hemm ħafna djar ukoll sbieħ u antiki. Issa qed jaħsbuha jixtruh xi jewle peress li antik u jrid ħafna spejjeż. Mela. Hawnhekk tidħol dik l-iskema. Hawnhekk tidħol dik l-iskema. Issa, mela, hu meta jistaqsu in-nutar ser jagħmel ir-riċerki meta jsir il-konvenju. Mela raw il-proprjetà, oġbithom
U n-notar jagħmel ir-riċerki la darba jsir il-konvenju. Tajjeb, issa, dawn ir-riċerki din jistaqsu jinkludu, per eżempju, il-permess tal-bini? Le. Le. Le, m'hemmx ngħid iżjed ħlief le. Il-permess tal-bini dak huwa kompitu tal-perit. Jiġifieri huwa fl-interess tiegħek għax ħafna drabi x-xerrejja jippretendu li jagħmlilhom l-affarijiet il-venditur. Huwa fl-interess tiegħek li tiċċekkja ċerti affarijiet. Lill-venditur. Li qabel tmur tagħmel il-konvenju, l-aħjar huwa liġġib perit? L-aħjar ħaġa tistaqsi lill-venditur tgħidlu sma inti għandek kopja tal-permess tal-bini. Kopja tal-permess tal-bini. Kopja tal-permess tal-bini, għandek kopja tal-pjanti, għandek kopja tal-kuntratt. Titolbu kemm jista' jkun dokumenti biex inti mbagħad tkun tista' tagħmel l-aċċertamenti tiegħek. Però mbagħad huwa fl-interess tiegħek li tqabbad perit li tażlu int, mhux tuża l-perit tal-venditur, għax inti l-perit qed tażlu. Ħajkun perit tal-fiduċja tiegħek, u se jaħdem għalik. Mela, qabbad lill-perit tal-fiduċja tiegħek biex jagħmellek riċerka dwar il-permess tal-bini, anke jagħmel inspection fuq il-post ħalli jara l-istruttura. Jikkorreġini kussier żbaljat ħafna drabi anke minn fejn qed issellef il-flus mill-bank. Il-bank jgħidlek ħanibatlek eżempju perit. Ikun riċ-ċertifikat ta' perit, anke stima minn hemm. Mela dik mhux xogħol in-notar. Mhix xogħol in-notar, għax ħafna drabi pereżempju jsir kontratt. Mal-permess tal-bini mhuwiex xogħol li jagħmlu fir-riċerki n-notar. Jiġi li jsir kontratt. U jiġi klijent jgħidlek notar għax ma jtlix li l-bitħa iżgħar milli suppost. In-notar ma jagħmilx dik it-tip ta' riċerka. In-notar jagħmel riċerka dwar in-nies li qed ibiegħu dwar prior owners, jiġifieri nies li kienu s-sidin ta' qabel tal-proprjetà, dwar ċnus, dwar djun, dwar piżijiet fuq il-proprjetà, imma mhux fuq il-binja, fuq l-istruttura u fuq il-permessi. Mela għandna telefonata, bonġu nsellmulek. Hello. Hello. Tista' titkellem magħna, bonġu. Bonġu. Jiena għandi d-dar tiegħi. U għedda fil-village quarter. Sewa. Għal-Zabuċ. U fl-88 kont għamilt gallerija tal-Enevilju, twieqi tal-Enevilju, u issa iddeċidejt li nġiba kollajnija. Dik hemm xi skema li issa nidħol fija. Din l-iskema li semmew dal-aħħar sinjur probabbli tkopri lilek ta'. Jiena sinċerament għad irrid niċċekkja sewwa. Jiena irrid niċċekkja sew x'inhu mad-dettalji ta' din. Mela, mela, ismana minn fuq it-televiżjoni ta', ġifier tista' taqta' nirringrazzjaw tat-telefonata ismana fuq it-televiżjoni ta'. Grazzi, mela sa kemm jerġa' jolli naqra set tat-televiżjoni. Ħad ispjegalek li titiċċekkja dwarha però għadha kif tħabbret x'iskema. U naħseb inkun ftit prożontuża jekk nipprova nwieġeb dwarha għax iżjed inħosslu xogħol ta' perit dak. Mela hu minn flok aluminium mhix jqelbu fuq linja, mhux hekk l-aperturi. U jagħmel sew, nifraħlek sinjur illi għamil din id-deċiżjoni għaliex madar antika l-aluminium ma tantx imur. Però ovvjament tirrikjedi spiża kbira. U ma nitkażax li s-sinjur jitlob forsi xi għajnuna. F'dak il-każ anke forsi d-dipartiment konċernati. Però jiena ċerta li l-periti jkollhom ta' istruzzjonijiet ta' kif trid issir l-applikazzjoni. Ma ħajja jitkellem mal-perit mela. U ekku aktar me għad iż-żmien jħorġu żjed dettalji ta'. Mela għandna telefonata oħra, bonġu nsellmulek. Hello. Hello, nsellmulek. Proċu ta' program. Grazzi. Kienem naqra l-notar. Et t-semek. Mela leħi. Buongiorno, notar. Buongiorno. Jaħna n-nadagġi urbana, xtajnija, tal-akwisti di fissert, tal-abnej. Ta' zwiċ. Kusim nabbiħ taħħa. Kusim bafterna fil-prezzo kollu, xeħna, u perra jenaslu li per istlanda notar jiġi naqra minn istat. Għatlu istat ikun prezente għat li għamlu il-konvenju, għalli għarraj. U fterna uċempilli għarraj, għalli tiġi ħanamluħ. Jena mort, insomma, u għamilni kollox. Meta għad fermajna kollox, għalli marra fej għela, fermajna mux għedha, u marra maġiċ. Għalli minn s-samma ta' jtabra, tiġi t-ferma. Jena mort id-dar, għed t-tabra, u marra għalli marra x-tifferma, reġab dira. Sa' jġi jek joġbu. Għalli t-mak mu fuq il-televizjon. Id-dar ta' residenza, id-dar matrimonjali ma tistax tinbih mingħajr il-firma tal-mara. Jiġifieri n-notar żgur ma jistax jipproċedi. Jekk se jipproċedi n-notar, jiġifieri suppost inti li n-notar metlux li din id-dar matrimonjali, ħajamel ir-riċerki, se jsib l-istrat.
Musta timbih minna l-firma tal-mara ta. Iddi friri titkellem naqra interna, ment ma l-mara ta. Mxek. Dikija għadha mil-problemi li jinħol u meta ma jmorrux fl-imkien. Importanti li l-koppja titkellem ħafna qabel, tkun konvinta minn dak li tittamel u meta tmur tmur fl-imkienu. Mela, ħana rġan dullu ura l-kas, jek minn xaktar telefonati għalissa, fil-kas jgwidani Peter. Mela, inti jettinna li dwar permessi ta' bini, ma muxxol il-notar. Mistoqsija oħra l-istaqsija hija. Ir-riċerki jinkludi wkoll dwar l-istruttura tal-bini? Le, oħra le din. L-istruttura ovvja, jekk in-notar jipprova jażżarda jagħti xi ġudizzju dwar struttura. Mhux xogħol. Ikun qed jilbes kappell li mhux ma jiġihx assolutament mhux il-kompitu tan-notar jidħol f'dawn il-kustjonijiet. Dak huwa xogħol ta' perit. U naraw li jkun perit li jgħidilek. Jiġifieri mhux nistaqsu l-ġirien u nistaqsu il-perit. Mela, staqsew ukoll ir-riċerki jinkludu jekk il-proprjetà hux f'żona ta' konservazzjoni urbana? Le, dik ukoll diġà għedna. Allura ġibku ġejn bħala koppja minn. Huwa xogħol ta' perit. Il-perit jgħidu misma' dita. Il-perit, ekku. All right. Ir-riċerki jinkludi jekk hemm xi kontijiet tad-dawl u ilma pendenti? Din inkludejta fil-mistoqsijiet għax smajt informazzjoni żbaljata qed tingħata fi programmi ieħor fi stazzjoni ieħor. Huwa żbaljat ħafna li tgħid illi xogħol in-notar parti mir-riċerki, preċiżament il-kliem kien hekk. Parti mir-riċerki tan-notar u li ara hemm xarrit arretrati fil-kontijiet tad-dawl u tal-ilma. Din hija naħseb jiena gwida ħażina għall-klijenti għaliex tkun qed isserraħ lill-klijenti. Serraħ moħħi eħe. Min għalihom lin-notar iċċekkjalhom. U fil-verità r-riċerki ma jinkludux din il-biċċa xogħol. Din il-biċċa xogħol normalment issir mill-klijenti stess. Ħafna drabi inniżlu fil-konvenju fil-kuntratt illi l-kontijiet tad-dawlu l-ilma sa dakinhar li tingħata ċ-ċavetta. Titħallas mill-vendituri minn meta tingħata ċ-ċavetta l-hemm, jiġifieri mill-aktar. Imma ma tiċċekkjalix, jiġifieri jekk jinħana mill-konvenju ta' proprjetà A. Le. U n-notar għamel ir-riċerki. Mhux se jiġi jgħid li jisma' wejn ħuxsiet għax hemm kontijiet pendenti. Mhuwiex xogħol tan-notar. Jiġifieri jiena rrid niċċekkja jekk hemm. Mhux hekk. Aħna li nagħmlu nniżlu dik il-kundizzjoni fil-kuntratt, ħalli jekk inqala xi ħaġa mniżla fil-kuntratt li responsabilità tal-venditur li jħallas jekk hemm xi kontijiet. Issa kif isir il-kuntratt? Jiġifieri xogħol bħala klijent li ħanixtri l-post ngħidlek isma' notar niżillu fil-kuntratt li hija responsabilità tal-venditur. Preċiż, frejżjajta veru tajjeb. Imbagħad kif isir il-kuntratt, in-notar se jagħti kopja tal-kuntratt tmur biha għand l-awtoritajiet tad-dawlu l-ilma tiġi firmata formola apposta bejn il-vendituri u x-xerrejja biex isir it-trasferiment. Il-vendituri ħallas dak li għandu jħallas blura u x-xerrej idur fuq u l-kont u jibda jħallas. Mela, telefonat oħra, bonġu nsellmulek. Hello? Hello? Tisri tkellem maħna? Eħe, ħana jidlek biex nistaqsi naqra n-notara. Et tisimek taħi. Ħan, aħna jidin aħwa 10. U bena, il-post, għadna fi konvenju l-SNI u għek. U għedin, 10. U issa nishtiqu, nkunu nafu, għara l-imbi, għara l-ġbru l-flus jew dan, il-gveri jġi jibatenna xie ta' xoħra. Le, senjura, dik mistoqsija saqsujilna ħafna ta'. Inti kif ħajsir il-kontrat, il-notar, sejkalkola t-taxxa li dovuta minn kull wieħed. Jista' jkun li se jkun hemm rati differenti biex jitħallsu bejn il-venditori, għax skont kull wieħed kif akkwista semu. Senna. Ġifieri, jekk il-proprjetà tiswa 100,000 u qegħdin 10 ħwa, mhux kollha ħajjieħdu 10,000? Kollha ħajjieħdu 10,000 jekk għandhom ismanda. Ekku, għax ġili jkun hemm. Imbinafna ta' missieri dan, mbagħad miet u mireġgħet iż-żewġet. Ekku. U kell erba' tifal oħra. Ikun hemm isma' differenti. Ekku, sinjura tajjeb. Imma anke r-radi ta' taxxa ġili jkunu differenti. Għax hemm min ikun wiret minn antin. Imma l-mistoqsija tagħha jekk se tirċievi taxxa oħra mill-gvern. Il-mistoqsija. Aħna għadna ma wibna qatt xejn jiġifieri. All right, sinjura. Ħanejdlek. Il-gvern jiġifieri dik Iva, il-gvern se joħdilkom, mela, nuża l-klim tiegħek. Ma da it-taxxa li se jiġbor minn għandek in-nutar meta jsir il-kuntratt. Mbagħad li jibqa', jiġifieri jekk minn 10,000 għall-argument ħadlek 1,000,
Id-disa tal-oħra. Id-disa l-oħra, għamil bihom li trid int, sinjura, għom fuqhom. Poġġihom il-bank, investihom, tihom l-tfal, għamil bihom li trid int. Imma jekk tpoġġihom il-bank, ovvjament, se tħallas li maxjit li tħallas is-soltu fuq flus li tpoġġi l-bank. Imma daqshekk, ta'. Jiġifieri t-taxxa li se tħallas dawk tal-kontratt. Grazzi, grazzi, grazzi ħafna. Grazzi, bonġu. Mela, hemm telefonat oħra, Peter. Daqshekk telefonati u rajt ħalli nkomplu nsaqsi xi mistoqsijiet, ħalli nkomplu naqra dwar il-każ għaliex wasalna biex anke nikkonkludu. Mela, l-aħħar mistoqsija hija li staqsew jekk in-nutar fir-riċerki jagħmilx riċerka dwar iċ-ċertifikat tal-effiċjenza tal-enerġija. Mela dan hija xi ħaġa li qed tidħol dan l-aħħar u x'hekk jekk minister żball jgħidula l-EPC certificate. Jiġifieri kemm il-proprjetà għandha enerġija effiċjenti fiha u x'hekk qed ngħid sajjer. Pereżempju kemm trid enerġija biex issaħħana, kemm biex tixela, affarijietek huma normalment da ċertifikat isir minn enġinier li jkun kwalifikat biex jagħmlu. Naf anke xi periti li jagħmluhom u naf periti wkoll li jieħduħsibu ma jqabdu engineer biex isir dan iċ-ċertifikat. Huwa l-obbligu tal-venditur għax di ħafna ma jifmuhiex. Peress li aħna ngħidu li x-xerrejja jħallsu l-ispace kollha tal-kuntratt ma jistgħux jifhmu li dan iċ-ċertifikat irid iħallsu l-venditur. Irid juħsib jagħmlu l-venditur għax da ħajsir waqt li ċ-ċavetta għadha għandu. Mela se jiftaħu l-enġinier biex jidħol jara l-post, se jirranġa biex isir, se jħallsu u se jagħtih lix-xerrej dakinhar tal-kontratt, mhux qabel u lanqas wara. Fil-fatt Minister żball jeżistu xi multi għal dak il-venditur illi ma jkunx preżenta EPC certificate. Jeżistu multi, jeżistu multi qawwijin u mhux il-każ li tgħidu iva mbagħad jekk jitlobu li nagħmlu. Ma tistax tagħmel hekk. Għaliex dak ċertifikat jiġi reġistrat. Allura għandu data meta ġi reġistrat u bil-Malti ma tistax tilgħab. Jekk il-venditur jibqa' ma jtijulekx. Jifri sar il-konvenju sar il-kontratt. Imbagħad il-multa se tmur fuq min huwa s-sit tal-proprjetà dakinhar li jintalab li jiġi preżentat iċ-ċertifikat. Jiġifieri huwa fl-interess tax-xerrej li jara lill-venditur tagħhulu. Importanti. Mhuwiex kompitu tan-notar li jiġri wara il-venditur biex jagħmlu. Imma n-notar jiċċekkja fir-riċerki. Ara, jiena nfakkarhom, jiena ngħidilhom. Imma mhuwiex obbligu, jiġifieri mhuwiex parti mix-xogħol tan-notar. Jiena ngħidilhom, ħudu ħsieb għamlu l-EPC, għax forsi n-nies ma jkunux jafu bih, eċetera. Però strettament kieku jien ma ngħidilhomx bih, ma nkun għamilt assolutament xejn ħażin. Għax mhux xogħol tiegħi, dik hija xi ħaġa toħroġ mill-liġi u li huwa assumed illi il-poplu jaf bih. Għalhekk inxandru mingħu biex dak li jkun jaf li jrid jippreżenta. Issa, sa meta isir dan kollu? Tajjeb, ġekku ġejn qegħdin nistaqsu. Jiġifieri inti hawnhekk fir-risposti tiegħek qed li kważi kważi dawn il-mistoqsijiet kollha li staqsejna fil-każ kollha rridu jitfittxu perit. Ekku, u ma rridx ninstema' x'forsi wara li nitlaq minn hawn issa se jkellmuni xi tnejn jgħidu li llum mort fil-programm biex tfarfar int. Mhux biex infarfar. Imma kif huma l-affarijiet? Jiena inħobb naqta' linja bejn dak li hu responsabbilta' tiegħi u dak li mhux. Ma nħobbx nilbes kappell li ma jiġinix. U dak li hu kompetenza tiegħi nidħollu kif ngħidu bir-ras. Imma dak li mhux tiegħi ma nidħolx għalih. U la rrid nidħol għalih jien u raqas irrid li jdaħluni fih. Importanti li kull professjonist jimxi mal-linja tiegħu, jimxi tajjeb mal-linja tiegħu, jagħti xogħlu u jagħmel servizz tajjeb lill-klijenti tiegħu. Imma bad ma nirfsux il-xurxin, għax dik hija xi ħaġa importanti illi ma naħsibx li jkun sew illi anke l-klijenti jippretendu li inti tagħmel affarijiet li mhux suppost tagħmel. Dr. Mariella Mizzi, nixtieq nirringrazzjak tas-sem tiegħek fil-programm tagħna llum. Espresso, jekk il-bambini rrit jistgħu niltaqgħu fis-sena l-ġdida, għaliex nhar it-tnejn Espresso ser ikun edizzjoni speċjali, mhux għax Mariella mhux speċjali. Jiena rrid nirringrazzjak. Imma nhar it-tnejn il-programm ħajkun iktar festiv u tal-atmosfera. Ekku, wejn, nirringrazzja lilek l-istazzjon, l-ħbib tagħna li għaw dejjem imdawri mmana, jilqgħuni Peter dejjem ilqani bil-kafe. Għax jekk din is-sena kienet sabiħa intom
parti minn dak li għamil is-sena sabiħa. Grazzi lilek u lit-telespettaturi. Napprezza. Li apprezzawna wkoll. Napprezza ħafna. Auguri lilek u lill-familja kollha tiegħek u lill-eżiż tiegħek. Sedettant ma nafx fil-kċina Rejfa u Wizza forsi nistgħu u Donald nistgħu nieħdu xogħol naraw naqra r-riċetti tagħna bit-salzett illum fiex waslu hekk u għaddejjin hemmhekk. Rej, ħanħallikom tkomplu tajjeb, Rej u Donald. Ħammorru għal 5 minuti messaġġ promozzjonali imbagħad nidħol ħdejn Rej u Donald fil-kċina. Na t-espresso l-lum ħafna riċetti bit-salzett Malti. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u miegħi Rita mill-Konimex u ħafna u ħafna ħelu affarijiet oħra. Tajbin. Tara kemm hi kbira. Ma posta żammejta f'idejja x'ħatatili kull maw. Għal pezza 5 euro. 5 euro żnil kaxxa. Xikkulatini. Jien naf tkun sejra nxaħat. Tajba ta' għax jien nħobb indoq. Jiġifieri niggarantilek jien. Mela għandna wkoll diversi affarijiet oħra hawnhekk ħanibdew naqra minn daw ta' quddiem. Tajjeb ħanibdew naqra minn daw. Ara dawk. Dawk għandna offerta speċjali. Waħda hija 2 euros. Teħdu li ma tieħdu dawk il-erba ta' quddiem. Jekk teħdu tnejn il-prezz huwa 4.95. Skużi, jekk teħdu tlieta 4.95 mela waħda 2 euro. Mela waħda 2 euro. Jiġifieri jekk pereżempju xrajt din jiena waħda 2 euro. Imma jekk ħadd tlieta pereżempju 4.95. 4.95. Morru għand il-Konimex forsi jien naf tilu tagħtu ħafna ċikkulatini. Ejja, ukollok ikollok minn il-ġenituri il tal-van, it-tiċar il tal-mużew. U xi kultant fa ngħidlek Rita jkollok ħafna u tgħid tisma' jien għandi budget pereżempju allura għandna ħafna ċikkulatini hawnhekk. Huma varjetà ta' ċikkulatini, għandna ħafna tipi, dawn huma kollha bi prezzijiet verament għabin, pereżempju dik 3 euros, għandna ta' 2.50, għandna 3 euros bix-xorb, għandna ħafna tipi ta' ċikkulatini, bi prezzijiet verament għabin għax ikollok ħafna hija problema, il-budget titqasmu daqsxejn. Mela, issa di pereżempju hija gift kif qegħdin tara, qiegħda tara. Għandek il-pannettone, għandek il-xampanja. Edha ġo gift box għal prezza 6.95 bis. 6.95 bis. 6.95. Anka jkunu ħaddima ta' xogħol, forsi li mal-min irdu jagħtu rigal il-ħaddiema. Huwa rigal verament ideja. Jew inti trid tagħti rigal il-kollegi. Jew trid tagħti rigal il-kollegi. Kont taħdem ġo fiċċju ma' ħamsa tgħid. Jien se naqbad nixtrihom mill-dawn il-ħamsa kollox l-istess, pereżempju. U hekk kulħadd l-istess, ma jkollox problemi. Dawn tlieta 10 euros. Tlieta 10 euros. Tlieta 10 euros. U tista' tażelli ma trid jiġifieri? Iva, da skur. Eżatt. Il-flavor li tliet inti. Tlieta 10 euros ta' biss. Morru għant il-Konimex dan il-mini, tisimaw minni, isma Rita, smajt qed tifku anke l-ħadd. Iva, tniftu l-ħadd ukoll. Jiġifieri l-ħadd miex kien sa x'kien jisir. Aħna l-ħadd sa nibdew niftħu l-ġurnata kollha issa biex dak li jkun jkollu forsi jaħdem jew imħabbat id-dar ikun jista' joħroġ ftit il-ħadd u jagħmel ix-shopping ukoll. Tajjeb, mela tistgħu tixtru r-regali tagħkom anke l-ħadd. Issa. Ara naqra dan il-hamper. Ara xi ġmil ta' hamper. Hampers ġenwini. Hampers ġenwini m'ant il-Konimex. Daw tistgħu tordinawhom u jkollkom home delivery. Tistgħu tordnawhom. Iva, tista' tordnawhom. Iva, jistgħu iċemplu, jistgħu jordnaw il-hamper, hemm varjetà kbira ta' hampers. Il-hampers per eżempju. Jibdew minn 15 euros il-prezzijiet tagħhom. Mela l-hampers jibdew minn 15 euros. Imma ejja ngħidu preżi bħalis se din jarawna. Tajjeb, u trid li jagħmlulek delivery ta' dan il-hamper. Mela jistgħu iċemplu. Ngħidlek għamilli hamper ta' 35 euros. Ekku. Proses. U tista' nġibulek id-dar. Ara xi ġimil bix-xorb kemm hu preżentabbli. Ara dan hamper bix-xorb kollox hamper preżentabbli u hamper ta' kwalità. Eżatt. Hamper ta' kwalità. Kollok obbligazzjoni kultant tistenna l-milied biex tpattija u xek. Mhux hekk. Imbagħad dan huwa ta' 20 euros huwa hamper sabiħ ħafna wkoll kif qegħdin taraw hemmhekk. Il-prezz huwa verament raġonevoli tiegħu. Insomma, għandna ħafna x'tistgħu. Jifri jibdew minn 15 euro. Minn 15 euro jibdew. Jibgħu telajn. Sa 75 euro jistgħu jsibu hamper. Tkun missi din għandha xi ħadd, pereżempju, naf sidnu kull xi ikla tal-milied. Hamper huwa ideali. Għanifdunaw ħemper, 35 euros. U mandek xalfejt inqalam id-dar. ċemper, issa, vera. Edom isma, jina nixċiq nordna ħemper ta' 35 euros illi rajt fuq televizjoni. Marita, anka dawk li din jarawna fuq Facebook, tajjeb, ġifrek jgħet id-dar. Għal-kumdita, jina fuq il-tablet u għattara dal-messaġġ promozjonali. U tixċiq nordna ħemper, tista' ċemper. Ujgħidin għalla din. Diġib ta' xillanda taħħa verament oġobni, biswa l-prezza xi 10 euros, għandek minna
il-panettone fija hija verament ħelwa u fija rigal ukoll. Vera rigal ħanejli, imbagħad il-lanet tista' żomm marita. Jiena nħobb il-lanet, nħobb niġborhom il-lanet il-shapes. Tista' żomm apart mid-decorations. Mela ħbieb, morru l-Konimex, ħattart, tajjeb, iltaqgħu marithom mal-istaff tagħhom hemmhekk hemm staff ġentili ħafna. Għal-ċekkolatini, għal-hempers, tistgħu wkoll tagħmlu. Kull ma joqoskom. Kull ma joqoskom, hemm ħafna u ħafna affarijiet tal-miliet. Allura jiena għal dan il-miliet ngħidilkom għażla waħda, Rita Konimex. Hil Sanna Peter. Sanna, kull booking siħbi. Kull booking, Sanna moħbi. Sanna moħbi. Sibtek bejt xaħġa jien. Le. Nħobbu nagħtu s-sorprizi aħna. Leħx bejnietna. Għandna wieħed mill-kru jaħbi naqrejk hemm. Bejnietna. Uż vera, Emi. Bejnietna. Din prinċipalità. Ma jaf ħadd. O le, ma jaf ħadd, ma jaf ħadd. Illum mhux qiegħed hawnhekk. Is-soltu pereżempju jekk ikun nerbaħu bżiet. Tnejn jħallihom u tnejn jaħbihom. Imma għandu tajjeb ħafna tiegħu tax, jaħseb li għall-affarijiet boros. Ejwa. Ma nagħtux informazzjoni, ma nagħtux informazzjoni. Ejja, kulħadd ser, kulħadd fuq xogħol, kulħadd fuq xogħol. Mela ħbieb, għandna il-senna naqra. It-salzetta hawnhekk huwa. It-salzetta l-Malti tradizzjonali. Nistgħu nikkwadraw? Sa jdendlu hemmhekk, eh? Mela dak lest tista' ddendlu? Mux sandellu, għantu taqxie kolura l-li mbattu ħoġu l-axar ħagġa. Għedġi prezentat. Għettifem, dak għedġi prezentat bil-ħobsa u. Proset. Issa, għanna soppa għaddeja għawnek. Soppa għaddeja. Li tajnija l-għol, issa, għettamil il-kasserole ta' tzalzet tal-Malti frisk, homemade. Tajjeb, li kienet jgħamil donat tal-tartar. Zaq tal-majjal u ċiċri. Tajjeb, nista' forsi natjom naqra l-ingredienti għalli mbad nipreparaw il-xot kajl. Ija, tisat jom kollox għalli mbad nipreparaw il-xot. Mela ħadtuhom l-ingredienti. Kasserole ta' tzalzet tal-Malti frisk, homemade, zaq tal-majjal u ċiċri. Mela, karotta kbira mqatta dadi. Tajjeb? Karotta kbira mqatta dadi. Kutxarina felfel. 700 gramma zaq tal-majjal. 400 gramma tzalzet tal-Malti. Basla kbira mqatta. Issa marfa buzbiz. Żewġ sinniet tewm. Satar. Marfa konserva. 50 ml ħall, 400 gramma ta' dam imqatta, 100 gramma ċiċri nieċfa imxarba mill-lejliet, kif spiegħajna aktar qabel, tursin frisk imqatta, żewġ weraq tar-rant, 100 ml stok tat-tiġġieġ u kuċċarina zokkor samrani. U hawnhekk għandna il-kasserole għaddejja hawnhekk ukoll. Issa tajtu zokkor samrani biex nibbilanċi aħna qrajn peress li użajt il-ħall biex għamlu bej sweet and sour u dik iċ-ċili dik id-daqxej waħda pikkanti. Da sa jkun daqxej pikkanti. Għatew dana ġifieri tin il-ħobs. Ħadd bil-miegħu? X'inti jkollhom baħ. Proset. Issa, inti qed tħossibu l-aġin Donald. Ija l-fidiħ. Alright. Mela għandna wkoll l-aġin. Trottole, jo xej? Trottole jgħet hemmhekk? Trottole jgħet hawnhekk, għal dan huwa tip ta' ġin trottole. Frisk? Dak kif jippreparah frisk Donald? Ġifieri kollu ġurnata jipprepara, eh? Ġifieri dak qatt tippreparah ġifieri. Trottole. Mela, għal ġin trottole frisk, salzetta tal-Malti homemade, spinaċi, faqqiħu krema. Peter, jiena bbukkja li din-mejda. Għat-trottole. Għat-trottole, eżatt. Daw kamiltom jisek blale. Blale, kifet dak l-ewwel minn ma jkollux il-magna. Kifet innaraw hawnhekk, tajjeb. Fil-fatt. Jiena u Peter għal dil-mejda ħan nibbukja. Fil-fatt li kien fadal jiena. L-ikbar rispett lejk ta' żon Paul. Jiena meta tibbukja dak, qed tibbukja lilu qed tibbukja lilu. Aħna tim wieħed. Aħna m'hemmx dak kull ieħor. Aħna tim wieħed. Mela, għal din. Li għamiltu kollha ngħidlek. Baċissa United ta' ħamrun jien. Il-Spartans. Il-bokkonċini li kien fadallu. Ħatthom dawk jiġifieri il-bols tal-tzalzet ħadthom u tfajthom fil-kasserol. Qed tifhem ġifieri dak li jkun ma jagħmilx it-tzalzet Malti jekk jagħmlu forma ta' blalen kif qed tara hekk u tfajtu fil-kasserol. Mela, ħa nagħtihom naqra l-ingredjenti jekk forsi nistgħu ninkwadraw naqra l-aġin it-trottole frisk. Dak joħodlu fil-ħin, naħseb Donald. Le, alright. Kemm uħellu dak l-aġin, it-trottole. Mela, 350 gramma aġin trottole frisk.
طيب اذا فلوك تروت اللي يسوي يسوي كل جين طيب اذا يكون اجين اسيد لا اللي شحن يكون خفلت الاسبتاتور اللي فيرا ري كيف يا اللي سازو نسمع فلوك داك لاجين نسن وزاجين يجي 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 المكرونيل زاد في ديكم في ديكم ثلاث سنت تاعهم 100 غرام بصل مقطع 200 غرام صلصه تاع المالتي 50 غرام سبيناتشي 30 غرام فقيخ مشربه وجي جدا شربنيهم من قبل اها داك امبورطانت اللي الماتيه وما يرمحش Issa nispjegaw, ħankompli naqra r-riċetta. Krema friska mel-ħub zarat toma u tursin imqatta. Mela, il-faqqi ħimxarba jiġu daw li għandi għawnek. Il-faqqi ħimxarba, xiet li rejju ton għal-tri. Dak importanti li jxarbu għan bil-mesħun, għalli kun jista jabżorb jaw jirta. Difiċ li biex nori jirna, għarħana me maħre kara għalli tal-spettaturi għaraw. Ok. U importanti u koll li l-mati għaw li jabżorb jadak dik il-tomati għaw ma jarmuxa li kun jistaw jizaw ma s-sosijiet. Mela, inkomplu. Għedna naktam il-ħobsa u nekdaw bonus. Bonus da. Bonus. Naqra ħobsa l-Malti. Kol kon xtieklu. Illum tisej. Illum jak edin jarawna mill-offiċini tal-istazzjon. Għan għamil naqra appell ta' jep jistaw jinżlu jieklu. Ġifri, aħna unek għanna ħafna offiċini u ħafna ħaddiema jistaw jinżlu jieklu. Pero nittama li dawn l-idejat li għedin natukom illum grazzi għal Rej u grazzi għal Donald. Dejjem tagħmlu użu minnhom, ġifri na dejjem ngħid li r-riċetti jkunu aċċessibbli fuq il-paġna tal-internet tagħna, fuq il-paġna tal-Facebook u dejjem ikun il-programm ikun on demand aktar tard fil-ġurnata tajjeb. Mela, hawnhekk kollox għaddej bil-mod. Kollox għaddej kemm isir l-affarijiet is-soppa kważi lesta kemm inħallija ta' qed naqra u nkun nistgħu nservu f'dik il-bawl u kulħadd jiekol. Aħna bħal lunġimgħa mhux se niltaqgħu ħbieb. Għaliex bħal lunġimgħa kif anke qed man-nutar ser ikolna programm speċjali, naħseb li l-għar tal-miliet. Ma kan ċi kollu moħċina. Ma kan ċi kollu moħċina. Xol, ħat kunu xorta. Nill-għadu tal-miliet, tibqa għoddejjien. Jena nammirakom, bib, nammirakom. Nammirakom għal-fdawn iż-żminijiet, il-ħidmatakom, il-servi biex aħna nieħdu gost. Ġifir meta jena mmurni, kol intom tkunu xol, ma jena kret nieħu gost. Għadda, sagrifiċu tagħna, għadda, waqt li ħadd oħra tieħu pjaċir, aħna. Ekku, ekku. Qed inservu, ġifier naħpellaw wkoll anke dak li jkun forsi jistenna xi naqra. Naqra prudenza. Naqra prudenza, punt tajjeb. Mela, ħa naraw naqra Piazza San Giorgio hemm f'xandira diretta propju bħalissa. Jaw ix-xita barra leh. Le, all right. Għaliex aħna nkunu nhawnhekk minn filgħodu kmieni. Ser niftħu l-linji tagħna, però qabel niftaħ il-linji nixtieq li forsi d-direttur tagħna jidħlilna naqra fuq il-paġna tara ta' Facebook. Tajjeb, ħanibda naqra xi kummenti li qegħdin tibatulna llum ma tellajx ritratt ma' dawn iż-żewġ tirbib tiegħi fil-kċina, ma tellajt ritratt ma' żewġ persuni li jaħdmu wkoll. Fuq espresso wieħed jieħu ħsieb id-dawl, l-ieħor jieħu ħsieb li jarman nasset Lino u Elliot. Għaliex illum propju għandhom il-birthday. Ħanitlhom naqra d-direzzjoni biex naraw anke il-kummenti illi deħlin minnaħa tagħkom it-telespettaturi għaliex aħna tafu li dejjem inkunu f'xandira diretta. U allura nieħdu pjaċir anke naqraw il-kummenti li tkunu qegħdin tibatulna intom it-telespettaturi. Qegħdin jgħidulna l-biżna il-mitlajk għaliex għandna 132 like dalgħodu. Proset, ħanibda naqra l-kummenti Peter tajjeb nibdew naqra minn fuq. Mela, Merjena Ġus nawguralon xew qazbieħ, Lorin Ġerada Bonġu xew qazbieħ, Carmen Camilleri xew qazbieħ lilkom it-trio u proset tax-xogħol tagħkom. Grazzi li tapprezzawna. Marja Kwelina, happy birthday both of you, Conny Kutajjar, bonġu awguri, Marlin Farrugia, bonġu awguri, Lina Manġon, bonġu, ħanaraw xem millum fil-program, dejjem interessanti, grazzi Lina, u nawguralhom xew qazbieħ, Josephine Pollacco, happy birthday to both of them, Doris Portelli, happy birthday, Glenn Dorien Kakija, happy birthday both of you, Claudia Gatt, happy birthday, Jess Lark Butler, bonġu Wayne Ulkru kollu, Dorien Camilleri, bonġu Wayne Ulkru, Rose Police, bonġu, happy birthday l-tnejn, auguri. Kemm daħlulhom auguri, eh? Ħassra l-birthday tiegħek fawwissu, Peter. Ġunju tiegħek, mhux fawwissu. Ej, u inti mas-sajf, mas-sajf, isma, ta' kien nhar intellgħu ritratt u jekk ma nġibux 500 like, is-sena ta' wara ma tagħmilx espresso, Peter, tajjeb. Pamela Lija, l-festi t-tajba, Anita Skembri, bonġu lilkom u għuri kulħadd, John Zara u għuri, Shirley Refalo, happy birthday, Carmen Saliba, happy birthday u proset, ħi, Rachel Noel Camilleri, bonġu u għuri għal-birthday, boys. Insomma, Stephanie Azzopardi, bonġu lilkom u għuri kulħadd, Catherine Camilleri, qed nistenna l-programm jibda, batitunna qabel il-programm dan, proset bħal dejjem li r-rej kemm nieħu pjaċir insegwih, keep it up, nixtieq ilkom xewqat sbieħ. U għamnitilna dik it-tieqa bonġorno.
Dini Aquilina. Happy birthday both of you. Rita Duka, xew qadżbieħ lilkom kollha u proset tax-xogħol tagħkom. Grazzi li tapprezzaw ix-xogħol ta' dawk kollha li jaħdmu wara l-kameras. Sa dan it-tad nistgħu niftħu l-linju xek Peter ħalli iċempluna telespettaturi għal kompetizzjoni tajjeb. Doris Portelli, happy birthday to both of you. Proset ta' kollox, proset lilek ukoll wejn. Grazzi Doris. Mary Rose Briffa, bonġu lilkom xew qadżbieħ lil kulħadd. Marian Gallia, bonġu wejn u l-crew kollu, happy birthday to you both. Flair Jane DeBono, bonġu wejn u l-crew kollu xew qadżbieħ għal militħini. Jekk jogħġbok tistattella r-riċetta ta' salzett Malti għax ma lħaqx ħadta, grazzi. Jekk ikolna ċans nerġgħu nirrepetuha Flair, però aktar tard. Ġalluka jkun qed itella r-riċetti fuq il-paġna tagħna fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Tajjeb, Doris De Guara, għamnet inna dak il-pupu hemm jaqbess, Anna Gallia, happy birthday to both of you, awguri l-kulħadd, Jean Charmigiani, awguri mill-qalbi għallha jkollkom birthday mill-aqwa, Evelina Bela, awguri l-kulħadd, Doris Mamo, happy birthday to both of you, Paola Farrugia, happy birthday lill-Eljet u lill-Lino, naqta rasi barra lill-Lino, qatt ma kellu awguri daqs kemm kellu llum. Melvin Paz, jekk qed tismani. Melvin Paz, bonġu għalikom ħbieb u grazzi u awguri. Melanie N. Baldacchino, jien il-mara ta' Donald. Jien il-mara ta' Donald nixtieq nawgura lin-nisa kollha tax-chefs u ta' dawk li jkunu minn l-irġiel magħhom fil-festi. Proset Melanie, proset, awguri sabiħ. Rita Seguna Flask, bonġu auguri, grazzi tal-programm nittuna. Mariet Borġ, bonġu Wayne, all the best lil birthday boys. U Marika Aquilina, bonġu Wayne u auguri għal elu zminom. Illa ħwina, ejjejt, Għanna telefonata? Għanna lil-Tereza. Tereza, nurse ta' warnu f-sinar? Tereza. Hello. Inti nurse ta' warnu f-sinar? Le, mix nursi. Is-segwiħ Tereza fuq il-wan? Aha, mela, zgull insegwiħ. Tajjeb, tajjeb, tajjeb. Isma' ninaqra, Tereza. Ajli, wejn, inti orrajt. Jien orrajt, inti orrajt? Jien orrajt, issa, thank you. Orrajt. Inti orrajt? Tereza. Ahwej. Tafa dik il-lob li tibqa' sejjer orrajt? Mbagħad terġa' tweġibni orrajt? Imma orrajt? Orrajt. Orrajt, orrajt. Għax jien orrajt, inti orrajt? Orrajt, thank you. Isma' minn fejn inti? Jiena miż-Żurrieq. Tereza taż-Żurrieq. Ix-xita ż-żurrieq, Tereza? Ejwa, ta' niżla f'xit issa. Qed traxxax? Le, niżla mhux ħażin. Alright, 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 għaliex aħna minn hawn ġew ma nkunux nafu. Mela ta' qabdet ta'. Aħna grazzi għal Skyline Webcam se nkunu nafu x'qed jiġri barra mill-istudio tagħna ta'. Mela, Tereza. Aħna telefonata waħda għandna Peter jo. Għandna tnejn imma daħlet diġà telefonata. Mela, ħan neħu naqra n-numru tat-telefon Gianluca la daħlet it-telefonata ta' wara. Tereza, ħa norik naqra dawn il-ħelu. Tajjeb. Għandi dawn il-ħelu grazzi għal Ken Diraġ. Qed tarhom? Għandi ħamsa. Mhumiex kbar ħafna tajshom ftit itwal mill-pala ta' idej ara. Alright? Għandi ħamsa. Kemm taħseb illi jiżnu ħa ngħidlek x'għalulna il-telespettaturi l-espressini ta' qablek. Ħalli ngħinuk naqra, ta' ħalli ma tgħidilniex l-istess. Mela ħanitlob il-Gianluca jtini il-grafika ta' kemm għalulna telespettaturi ta' qablek sa dan it-tant. Ilħa aħsibha naqra kemm jiżnu dawn il-ħames boros. Mela għandna lil Doris qaltilna 1.50 kilograms. Maria Grek 1 kilo, Mirjam Aġus 2.8 u Lucy Gauci 900 grams. Jiena ħana ngħidlek 1000 grams? Aħe. Ma tistax tgħidilna x'tiġa qalu inna kilo. Jiġifieri jew inqas jew iktar tittejdilna? 800 qalu inna Peter, ħa nara niċċekkja naqra. Le? Mela, Tereza. Ħa nżomm 800 tajjeb aħna. Alright, wejn. Grazzi, Tereza x'kull jomok Tereza? D'Amato, hej. Tereza D'Amato, grazzi tħafna Tereza. Wejn awguralkom il-festi tajba lilek u tal-kru kollu, kulħadd. Napprezza li tażel espresso ta' filgħodu. Grazzi, grazzi li tażel wan il-festi tajba lilek. Telefonata oħra malaj, bonġu. Hello. Hello, wej. Ma għamilet nitkelmu? Kejti ja bella miż-Żurrieq. Kejti ja bella miż-Żurrieq, mela miż-Żurrieq biss qed jarawna llum għax anke Tereża. Tnafa tali xomplek. Tafa mela selli għalija. Insemmi għalija. Ora, tħallek tiltaqan tal-grocer, tgħidla jiena li semmejt. Tajjeb. Isma' Kejti, kemm taħseb li għandna ħelu għax qed jagħmlu li sinja li sar il-ħin? 500 gram għalua. Mela 500 grams? Aha. Mela, 500 gramma għal Katie, xkull jomok Katie?
Abela. Katie Abela, ħanżommu ilek tajjeb Katie. Okay, well. Grazzi. Kom il-festit tajba. Tantiħor, tantiħor, ciao Katie. Grazzi, okay, grazzi il-jettaż l-espresso fil-ħodu. Mela ħammun il-taqa ma' Carmenu. Model Elegance, grazzi Carmenu li temmen fl-espressini tagħna bħal ma nixtieq nirringrazzja lill-kumpaniji kollha illi waslu l-messaġġi promozzjonali tagħna. Palissa jkun hemm ħafna darbiet jagħmlu xi faċendi. Fir-riklami ta' il-bulux anzi għatu każ dawk kollha li jirriklamaw magħna li jkun hemm prezzijiet tajbin offerti speċjali għalikom. Carmenu u Model Elegance. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u ħdejja għandi lil Carmenu. Nsellimlek Carmenu, grazzi illi tinsab magħna. Min xiex ħanibdu Carmenu, x'tant għandna affarijiet għandna żraben hawnhekk għandna l-aċċessorji. Veru. Mela din naraw iż-żraben qed nibdew minnhom. Iwa għandna ħafna diversità żraben bela żbien wej. Daw ħajkunu bil 25% skont ukoll. 25% skont kollha żraben. 25% skont, ħanorruhom naqra hekk, ara ħalli jkun jissejraw iż-żraben ukoll illi għandna jiġifieri fuq iż-żraben kollha jew fuq dawn. Kollha, l-bwiet ukollha ħantuhom 25% skont. Proset, mela ħanibdew. Dejjem hemm il-ġgigat jikkomplementawhom hekk ukoll. L-istess għal 25% skont il-ġgigat ukoll. Anke l-ġgigat għandhom 25% skont. Tajjeb, għandek kuluri differenti. 49 għandhom 25% skont. Mela daw kienu 49 euros. Tajjeb. U issa għandhom 25% skont morru iġru għand Model Elegance. Ħbieb, meta ngħidilkom morru iġru bis-serjetà. Għaliex ġieli taraw xi ħaġa waqt dan ir-riklam. Tgħid tara kemm hux bitni sa kemm tmur tkun diġà nxtra. Tiġifieri morru għand Model Elegance taħal qormi u buġibba. Ngħidilhom li reġgħu daħlu l-panċows minn ma laħaqx wejn. Mela dili qegħdin naraw ħalli nimxu item item. Dik għandna waħda fuq il-manekkina da fuq il-bronz tid-derba wejn. Mela hawnhekk għandna is-sewda tajjeb, però fuq il-manekkina mbagħad għamilnila ukoll għandna l-bronz u għamilnila dak il-bolero xejn. Il-bolero ta' x'ismu. Nixtieq ngħid anke xi ħaġa ketsu sizes kbar. Daħlu. All right. Għandru jilha minn qudiem vera tifla Chinese kolar. Anka sajzi 20 di. Għara xie okkazjoni, Karm. Vera sabiħa. Jina naf, Karm, illi jkun hemm ħafna li jħallu għall-aħħar. Għazat. Vera. U ġili, per eżempju, titħollok xie okkazjoni tgħidhom mi ma nafx se nilbes. Morru għand Carmenu. Morru għand Model Elegance. Dejjed ngħidilkom bl-ikbar serjetà ħbieb. Carmenu għandu ħanut mimli. Għazat. Bħalissa u riġa' diħel ix-xogħol wejn hemm qabel l-ewwel tas-sena wkoll. Dija ketzu toħra da Crossback ara wejn. U di d-derba bil-kolots, daw għaw ħafna zraba nitalaw massa għajm minn daw li jintrabtu jew bil-laser cut. Għal fuq u vera dejali, wejn. All right. Għax xaħġa hija novità issa di. Mela ħan komplu nuru għom aktar għajtim. Dejjem din taraw il-messaġġ promozzjonali ta' Model Elegance. Ħelwa u koll da skater di. Għal 29 euro biss, wejn. Mela tini, Karm, ħalli nuru għom aktar għax qed isir il-ħin. Diversità tops ukoll għala ħelwin. Mela diversi tops. Dejjem bla dubju ta' xejn prezzijiet tajbin. Dejjem morru għand Model Elegance dal istokk li qegħdin naraw jinsab kemm bħal qormi kif ukoll buġibba. Dak li jkun jiċċempel qabel wejn għax ħafna minnhom ikunu limitati l-affarijiet inġibu settijiet biss. Dak li jkun mhix problema. Ma jkunx hemm ħafna minnhom buġibba dak li jkun minn dik in-naħa. Ġifri jekk ikun hemm xi ħaġa li mhux qed buġibba. Forsi biex ikun instok buġibba għax biċċiet minnhom ma jkunniex kwantitajiet. Okej. Xi ħaġa oħra hekk wej. Tops, ħelwin. Mela, aktar tops. Tinsawx dejjem Model Elegance jinsab triq San Bastian ħal qormi kif ukoll triq it-turisti buġibba. Hawnhekk kif ngħid dejjem ma nkunux nistgħu nurukom kollox. Ma nkunux nistgħu nuru dak kollu li tistgħu ssibu għand Model Elegance, però nagħmlu minn kollox biex f'dawn il-ħames minuti norukom ħafna items dawn it-tbiele. Tal-pressa? Liset daw iva liset. Moda ħafna daw liset tal-pressa jfittxhom ħafna l-Christmas daw in-nies. Wejn. Xi panċo vera sabiħa. Il-panċows kemm isemmuhom il-panċows. Jiġifieri spiċċana u qegħdin niftħuhom bħalissa. Għajt ma xi ħadd, għalli wejn, għalli jiena nara l-messaġġ promozzjonali ta' Model Elegance għax naf li jkollu panċows stili differenti. Vera sbieħ. Kemm qegħdin dawn il-panċows? Dawk qegħdin għaw 29 euro. 29 euros biss. Jibdew minn 29 sa 45 hekk.
Orini. Xi ħaġa oħra hekk ara. Eh, daw differenti. Dak huma scarfs tal-fer ukoll għaliex huma żbieħ daw idawruha fit-tnejja u jagħmluha laqgħa twila. Żbieħ. Mela, ħa naraw għax fl-aħħar minuta li fadlin. Illa xi nħess ngħidilhom daħlu ħafna kuluri li ma li kienu nsin il-kolor sa mill-abjad ukoll ra xi nħed. Daw qed isiru popolari hux hekk mal-xerrejja. Daw hemm anke minerita anke mill-bands ukoll. Ħanurhom iktar, ħanurhom iktar, jiena forsi dawk li ħajsifru. Eżatt. U taf li ħadd morru f'post iktar kiesa minn Malta. Eżatt, anke għal Christmas. Min ikun se xi ħaġa gala vera sarbi, ħanurhom waħda l-voucher. Mela, infakrukom iva, Karmenu qal li infakrukom illi dawk kollha li forsi jgħidu sma' jien ma nafx se nixtri lin-nonna, ma nafx se nixtri l-ommi. Ma nafx se nixtri l-kunjata. Tistgħu tagħmlula voucher ta' kemm tixtiequ u mbagħad jissarfu kif jixtiequ. Eżatt, qabel nikkonkludu Karm ħanerġa' nuri l-aħħar ftit iż-żraben l-oħra illi morejniex. Dawn ukoll għandhom 25%. Jiġifieri dawn ukoll għandhom 25% discount għal dawn li jgħidu. Ngħidu huma comfortably daw iż-żraben għandhom. Comfortable shoes, eżatt. Vera Halloween wejn daw. Mela nixtieq nirringrazzja lil Karmenu, nirringrazzja l-istaff kollu ta' Model Elegance, ċemplu għal-aktar informazzjoni jien kellha morru mal-ewwel, jekk rajtu xi ħaġa li toġobkom morru mal-ewwel. Tajjeb, grazzi Karmenu, tinsellimlek. Espresso. Il-festi tajba minant espresso il-programm ta' filgħodu fuq One. Ħbieb nitolbukom illi tgħinuna ħafna f'dawn iż-żminijiet. Aħna l-impenn tagħna huwa li nibqgħu għaddejjin anke proprju f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Anke l-għada tal-miliet ser inkunu hawnhekk biex nagħmlu il-programm tagħna. Però nixtieqkom illi tgħinuna aħna bħala familja waħda hekk intom li segguna aħna bħala crew, bħala programm, bħala produzzjoni, titħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. U tagħmlu xer tal-paġna tagħna. Nixtiequ li l-programm tagħna jilqa' aktar u aktar telespettaturi online għaliex ġieli niltaqgħu ma' telespettaturi li jgħidu li wejn. Jiena grazzi għal Facebook inkun naf x'qed jiġri f'Espresso. U allura importanti li l-paġna tagħna tkompli tikber. Aħna kuntenti li għandna l-fuq minn 21,500 like. Grazzi ħafna ħafna ħafna. Però sabiħ li flimkien inkomplu nkabbru il-paġna tagħna ta' Facebook. Il-bieraħ għal min kien magħna fuq Facebook introduċejnikom ma' persuna li ħad tibda tiġi anke xi kultant taqbad naqra miegħek rejta. Hi qalet li ser tiġi bħala opinjonista. Ukoll. Imissa naraw x'ser tagħmel u ma tagħmilx. Tajjeb, jiġifieri hi qalet li ser tiġi bħala opinjonista. Għal dawk kollha illi għandhom Facebook nixtieqkom illi tħallu kumment fuq din persuna. Għaliex hi qalet illi bit-tablet toqgħod tara x'qed jgħidu n-nies u tara x'qed jiktbu n-nies. Jiġifieri napprezzaw il-kumment tagħkom. Għalikom it-telespettaturi kollha t'espresso dal-għodu. Illi m'għandkomx Facebook ħanorukom dan il-filmat illi fih se nintroduċukom ma' din it-telespettatriċi li ċemplet inna u ħatibda tiġi waqt espresso. Fidejk sur direttur. X'ismek? Agnes. X'kun jomok? Pandolfino. Kemm għandek żmien? Jekk inti vera gentleman, taf illi mara mhux suppost tistaqsijiela dil-mistoqsija int. Ma x'tagħmel għandi grazzja miegħek kun għajdlek u jien mara sewwa. Terti. U minn fejn inti? Kemm tajba, mhux minn Malta. Allura la inti minn Malta. Kif qatt ma rajnik f'pajjiżna? Jaqgħu ma kontx tgħix hawn.
Jaqwinċi wieħed minn daw ta' wara l-Persjani, wej. Insomma, ma xandi grazzja mija kħanajdli. Konnejx l-Australia jien. Issa minnix ħafna li ġejt forsi jinni fenna fxar. Da happy imma li ġejt l-ura. Meta tlaqt l-Australia? Ara, l-ewwel għamilt il-praċett. U meta għamilt il-griżma, u mbagħad għaddi l-teenager u ta' xi 20 hekk tlaqt. Single f'relazzjoni jew miż-żewġa? Miż-żewġa ħin happy li married. Ir-raġel tiegħek Malti? Le, ir-raġel Australjan taf kemm hu gustosu. Iħobb minn daw jiġġielet mal-kukkudrilli. Ir-raġel tiegħi hi jiġġielet magħhom, jaqlalhom snienhom u jagħmilhom għall-pipel match pipet. X'tagħmel hi, mhux kulħadd b'xi hobby sabiħ, x'nagħmel imejdli x'nagħmel, mhux noħu paċenzja rrid. Issa ddeċida li jagħmel around the world in 80 days. Qal, ara jien nu semmur mija around the world in 80 days għatluħu jħammu li jgħart welidi Malta nħobba wis jien. U ġejt lura Malta, issa meta jkun komdu jiġi, jo. Il-bib dejja miftuħa li jgħu żewġi, jo. Xe tittamel wejhi, x'tagħmel, ejdli x'tagħmel. Għandek tfal? Leħi m'għandix. U nepotijiet? Safenna fih m'għandix. Għax ma nafx. Hutek għandek? Sirt naf li għandi ħuti, ara jiena għamilt ħajti kollha minn għalija li jiena l-unika u issa sirt naf ġinnu tarqad li aħna triples. Triples ta! Mhux doubles, triples! Issa jekk għandhomx tfal, jekk għandhom ma nafx, ma jinteressanix jien għax ħajti kollha ma' żewġi u daqshekk biss jipportani hi. Ma nafx, inti tkun taf xi ħaġa oħra? Kemm ħadd idħol fil-family tree? Ma nafx, issa din triples, issa jekk il-quddiem jinqalgħu iktar, jiġi x'inhu tar ieħor minn imkien u jgħidli li qegħdin kwadruplis jew ma nafx kif tgħidha, u mbagħad ninformak ta' la titkun taf kollox wej. X'taħdem? Tista' tgħid semi retardi issa jien. Xiex? Semi retardi hi. Semi retired trid tgħid? N-nisċorta jifmuni ta' inti tox tiksirni ta' kull waħda issa. Imma tip ta' nies ma tittollerax. Għalek, għax tħobb issaqsi ħafna hi u tikkoreġini. Ta' nogħu żbalt għax tikkoreġini. Normali nagħmel hekk jien. Next. Għaliex għażilt li tiġi tidher fuq it-television? Jaqgħu tħobb tidher? Inti tħobb tidher jaqgħu hi. Għax minn għandek ħadd tal-idea ta'. Għax anke l-Australja kont insegwi kont the line. U qed tara nixtieq naħdem hekk bħal dak. Ma tantx irid ikollok talent veru. U allura sir tkun qed tagħmel waqt espresso? Ejwa, waqt espresso ħankun opinjonista ngħidu aħna taf kif? Da żmien, kulħadd opinjonista vera wej, kulħadd jaqbad it-tablet u jikteb li jiftillu. Allura la kulħadd opinjonista, akka jien nista' nkun opinjonista mhux vera. U dak ħankun qed nagħmel fuq espresso jew kabuċċino x'inhu. Issa milli espresso la niġi ta' mhux bl-isem biss. U meta ser tibda tiġi? Kemm tajba, il-programm mhux kuljum jixxandar, inti mura x-xogħol normali, u jien meta jiftilli niġi. Tajba. Naħseb li ġejja tagħna, Peter. Naħseb li ġejja tagħna. Jien aċċettajt illi din Agnes Pandolfino tiġi waqt espresso. Qiegħed tgħid li ġejja opinjonista. Jiena għamilt l-ewwel appuntament tiegħi għal magħha għal nhar il-ġimgħa li ġej. Hemmhekk qegħdin taraw propju din il-cover photo li għamilna f'Espresso, hemm tistgħu tixxerjawha, però ħanħeġġeġ lilkom it-telespettaturi. Tmorru fuq il-paġna tagħna Espresso, tajjeb, jiġifieri idħlu Espresso TV. Tajjeb, niżlu l-isfel. Tajjeb, u hemmhekk hemm il-feature, niżlu l-isfel, hemmhekk hemm il-feature ta' Agnes u għamlu xer tiegħu. Sissa rawh il-fuq minn 10,000 ruħ diġà, dan introduċejni għall-bieraħ lill-Agnes. Hemm diversi likes, hemm diversi kummenti, laħaq il-fuq minn 20,000 ruħ imma rawh kif qegħdin ngħidu xi 10,000 ruħ u aktar, ġifri aħna inħeġġukom biex tagħmlu xer. Ħalli din Agnes tagħmel kuraġġ għax ħankunu nisma'ku qalt li tinsab naqra ċitata, qalt li ma nafx ivvintajt jien qed issa l-avvintajt. La krejta! Oqgħod għaliha.
U nhar il-ġimgħa tajta l-ispazju tiegħi hawnhekk f'Espresso biex tiġi fuq is-sufan tagħna u naraw se tgħidilna. Tajjeb. Taf x'nagħmlu Peter? Għadha nagħmlu naqra telefonata. Ħanaraw kif qed tħossha. Tajjeb. Eħe, waqt li nsajru, tajjeb hekk nies jekk qed tarana, x'qalt li tarana kuljum ta' di. Kuljum tarana, għada nċemplu lek naqra Agnes, taħi, għana raw kif inti. Mela nil-qamejl il-Rosell, bonġu, Rosell Grekkuċek. Iva. Il-sert kellimna dwar rappresentazzjoni fil-ħemda tal-lejl. Eżatti. Għassili St. James Cavalier. Issa, il-belt hija storja għat-tfall iktar, iktar, pero hija l-familja kolla u koll. Hemm dawn le firet, iktar, iktar nafhom bħala elves. Edin jaħdmu għal-familja. Xini l-kelma bil-Malti? Efiret. Efiret. Elves. Ah, u efiret. Wieħed xiġi tgħid? Efiru. Erf. Erf. Efiret ta' juro. Mela, għandna daw l-elfs, eħe komplinna, jidinna naqra dwar daw l-elfs. Koll ovvjament karattru differenti, min iger-ger ħafna, min jibda jippanikja żejjed, min ikollu ħafna idejja ta' x'kulħadd irid jaf x'għandu jagħmel. Ovvjament ikunu qegħdin jaħdmu fil-workshop ta' Father Christmas. Issa ovvjament ġo dan il-workshop isiru ħafna affarijiet. Iridu jilestu r-rigali, jiġifieri it-tfal min ikun ġej, jiġi fil-lista, jaqraħħa Father Christmas dak il-ħin, ovvjament jkun waħda mill-laki. Eżatt, ikun jista' jaqraħħa u ovvjament nibatulu r-rigali d-dar u mbagħad. Aħna xeħlu. Difissirna, l-ġenituri li din jarawna bħalissa. Eżatt. U jixu jiġu din ir-rappreżentazzjoni. Jina f'għandhom it-tfal għandhom 4, għandhom 6, għandhom 7, jistgħu jiktbu ittra. L-ittra, il-Father Christmas. Joħduha magħhom it-tfal. Eżatti. Tajjeb. U l-elfs joħduha, ovvjament imma ikun jistgħu jilestulhom ir-rigal. Jekk ikunu laki jitla tagħhom. Orajt, ħalli nkunu ċar, mhux kull min jikteb l-ittra. It-tfal ħajlabu b'daqsxejn ma l-elfs ukoll, ġifieri ħajnuhom fl-affarijiet li jkunu jridu jagħmlu, hemm ħafna rigali għat-tfal ukoll. Ġifieri. Meta ser issir din ir-rappreżentazzjoni? Issa ħassir fi 21, 22, 23. Mbagħad għandek. Ġifieri nhar l-erba'. L-erba' l-ħamis. Ħamis u l-ġimgħa. Eżatt, dejjem fi 8 ta' filgħaxija hija sija kollox, ġifieri sija fil-workshop ta' Father Christmas. X'e ħillew? Iva. Ġifieri dak li jkun jinna fiha il-belt forsi jmur jagħmel l-aħħar ftit xiri għal dawn il-żminijiet jgħid ħammu naqra sal-Kavallier ta' San Giacomo. Mbagħad jisew mor ukoll fi 27, fi 28 u fit-30. Tajjeb, interessanti ħafna, jena ħeġġeġ lit-telespettaturi l-espressini tagħna kif ikunu l-belt alla volja wieħed jista' jibbokja wkoll u xejk. Ġifieri. Jista' fuq il-website www.kreattività.org. www.kreattività.org alla volja aħna tiġà fuq il-paġna tagħna ta' Facebook tiġà orejnikom fuq il-paġna tagħna. Orejnikom kif wieħed jista' jidħol għal dan l-event ukoll grazzi għad-direzzjoni l-waqt li kien qed nitkellmu kien qed juru wkoll l-event page. Hemmhekk dħalna kreattività.org u hemmhekk ħassibu fil-ħemda tal-lejl. Tajjeb, ġifieri tistgħu tikklikjaw fuqha fil-ħemda tal-lejl u titħlu wkoll għall-informazzjoni. Hija rappreżentazzjoni bil-Malti. Bil-Malti, kollha bil-Malti, iva. Taż id-direzzjoni ta' Tizzjana Kalleja, ovvjament. Għas il-kumpanija ta' Center Stage ukoll. Nsellem il-Tizzjana. Iva, nsellmula minna. Sellinna ħafna lija. Fil-ħemda tal-lejl, hekk xi ħaġa sabiħa siha kollox għat-tfal Maltin u Awċin waqt li tkunu il-belt morru sal-Kavallier ta' San Giacomo però jekk tistgħu tibbukjaw minn qabel ħalli tażlu d-dati u li tixtiequ intom. Roċel, grazzi. Li ġejt magħna hekk dawn il-ħames minuti li konna fil-kumpanija ta' xulxin, komplu waħdmu ħalli nhar l-erba' kollox ikun preparat għal din ir-rappreżentazzjoni. Kellna fil-fatt diġà rappreżentazzjonijiet tal-iskejjel. U mxew tajjeb ħafna wkoll ma' tfal, ġifieri mhux ta' min jitlifa. Xi ħaġa żdida wkoll għal dan il-miliet. Grazzi ħafna lil Rosell fil-ħemda tal-lejl. Tistgħu tidħlu fuq il-paġna ta' Facebook u ssibu aktar u aktar informazzjoni. Sa dan it-tant ħammorru għal l-aħħar break ta' break. Break għalina, tajjeb sakemm nippreparaw naqra biex nidħlu fil-kxin, imma likom huwa importanti ħafna li segu r-riklami kollha li jkollna fil-programm. Aħna nfakrukom li anke matul din il-ġimgħa nibqgħu għaddejjin bil-programmi tagħna kumpanija ta' kuljum mid-9 u nofs sal-11 u anke nhar it-tnejn l-għada tal-miliet qabel tibda l-istrina. Aħna xorta ser inkunu qegħdin nagħmlu espresso u tinsewx il nhar il-ġimgħa 23 ta' Diċembru ġejja Agnes magħna hawnhekk fl-istudio. Importanti li tibqgħu segwu espresso f'dawn il-jiem u tibqgħu iżommu kuntatt magħna permezz tal-paġna tagħna ta' Facebook. Riklami.
il-gżilella fastidjoża huwa batterju li manifesta ruħu fuq it-truf tal-weraq li wassal biex is-siġar jibdew jidbielu u jinxfu sakemm imutu. Siġar taż-żebbuġ, dwieli, siġar taċ-ċitru, frott irqiq, huma fost il-ħafna pjanti li jiġu effettuati minn dan il-batterju. Jiġi trasmess permezz ta' insetti u jista' jidħol Malta b'ġar ta' xtieli li jistgħu jkunu infettati minn ma tinduna. Nibżgħu għal pjanti tagħna. Mill-ġdid biljetti taċ-ċinema b'xejn għal 6 xhur sħaħ. Offerta sensazzjonali ma' Red Touch Phone u l-Galleria Shopping and Entertainment Center tal-Gura. Irreġistra mar your plan ta' Red Touch Phone fix-xahar ta' Deċembru u tingħata biljetti taċ-ċinema b'xejn għal 6 xhur sħaħ. Il-films favoriti tagħkom fil-Galleria Gura, kompletament b'xejn. Għażel il-your plan ta' Red Touch Phone din is-sena u gawdu minn din offerta sensazzjonali. Il-miniet jasal kmieni din is-sena ma' Red Touch Phone. Termini u kondizzjonijiet japplikaw. Benefit from our low season rates this winter and spend your Christmas and New Year in Sicily. Prices starting from €75 per person. Light vehicles, €80. Kids, go free. Go for it. Terms and conditions apply. Light over the seas with beer to ferries. Davide Zenti, The Gentleman's Clothing Store, Zabba Road, Vgura, and Valley Road, Birkirkara. Deck the halls with boughs of holly, fa-la-la-la-la-la-la-la-la, tis the season to be jolly, fa-la-la-la-la-la. Eħa, għaxina nishtiq l-dista d-dar, il-familja kolla taħkom l-kulħat, natiħom iċxew għadżbir u l-fessi t-tajba, anki l-pets taħkom, kolla kem minħom. Iba, nkanta kont eħda, hija jiena. Komplikanta. Mela. Deck the halls with boughs of holly, fa-la-la-la-la-la-la-la-la. Auguri lil-kulħat. Fessi tajba. U ekku wasalna lura fil-kċina ta' espresso, però l-kċina hija vojta warajja. Għaliex fil-fatt il-kokijiet tagħna qegħdin jippreparaw anzi propjament. Preparaw kollox qegħdin taraw il-kxina vojta. Ma staħbewlix hemm wara ta'. Qegħdin hawnhekk fuq il-mejda tagħna ta' espresso biex finalment nikkonkludu il-programm flimkien ma' Donald u flimkien ma' Rejfa Wizza. Però qabel niġi ħdejkom ħbieb jiena nixtieq nirringrazzja lit-telespettaturi illi kontinwament jibqgħu jiktbulna fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, ġifier qabel immur fejn il-kokijiet tagħna biex naraw l-ikel illi għamilna l-lum. Nixtieq nirringrazzja lil ħafna telespettaturi li qegħdin jiktbulna. Gottfried Darmanin għalilna Elji Tulino li sbaħ xewqat feluq sninek fraħ ferraħ u awguri f'dal-jum, eluq sninek illum. Elliet Ulino, Gottfried Armanin, grazzi Gottfried. Elisabeth Buzuttil għaltinna awguri, Violet Gatt awguri Lino Mallija, proset ta' espresso, Rose Bohagġar awguri, Paolo Bungajlas għaltinna u kol bonġu il-ġurnata tajba, Marija Ċine, happy birthday Lino u Elliet, jalla jkollkom dak kollu illi tixtieq qalbkom. Carmen Felice, happy birthday to both of you. Ħafna u ħafna kummenti illi diħlin fuq il-paġna tagħna ta' espresso, grazzi lilkom kollha illi ta' kull filgħodu tikbulna l-messaġġi u anke dawk it-telespettaturi ġodda illi kitbulna llum. Nixtieq nirringrazzja lil ħafna u ħafna li qegħdin jagħmlu like u xer tal-paġna tagħna ta' Facebook. Mela, lesti. Ħattur da' żgur tiħturru, da' żgur, għandkom raġuna għaliex il-kokijiet tagħna jkunu ilhom hawnhekk minn kmini filgħodu. Mela, minn x'issa nibdew? Mit-salzet. Mit-salzet. Mela, ħanibdew minn dan il-salzet illi għandna hawnhekk. Nixtieq nfakka li l-riċetti jkunu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Tajjeb, mela hemmhekk qegħdin naraw it-salzet. Mela għamilna t-salzet, rajnijakom fil-program, għamilna naqra gravy tal-basal u patata mash u toast fuqha. Mela hawnhekk għandna dik patata mash. Dik il-ħobża Maltija. Taf li ħsibtu ġabon jiena. Mela qegħdin ninkwadraw hemmhekk, għandna il-patata mash fuq il-ħobża u t-salzet.
طيب اسمع نشئ نرانجو اللي كنا في الجراديينت جاي 120 جرام ملح ديفيك فورس من ناحية الدريزيون يسوي جوت لنا نقرأ الجراديينت تا لو الريشتة تسالسات تا المالتي لو نتا النوم تاتيك التلسبت تريش اللي كتبت لنا طيب ملا 4 كيلو سكابوليات تزا الميال 120 جرام ملح فين 120 جرام طيب ديك الكوراجينيا 40 جرام بزار مدخون مش فين 30 جرام كزبر kikra torsin imqatta sit sinnit tew u budullati l-qoxra nejdrajina tal-tsalziet. Mela jek ikkuntentajna li dik il-telespettatriċ li kitbidna tarkmini, pero nfakkarkom il-riċetti dal-waqt ikunu fuq il-paġna ta' Facebook. Mela, wara tsalziet għamilna il-soppa u xek? Għamilna soppa ta' tsalziet u tazza u ċiċri fl-axar tajnija dik il-daqxej zej ta' zabuġa kif uħed jistajara u għek forsi Tara? Zittila dak laġin u tajta il-shaving tal-parmigjan. Emmek kamilt il-zaq il-baby cotton. Dik il-soppa, saħam morru fuq il-zaq tal-majjal. Emmek fajt kollox il-furn, għand fajt il-zaq tal-majjal, it-salzetu il-patata bil-rosmari bil-satar, taħtamiltela sodda tal-basal fil-imkien mattew mittew maħallajta sħiħa, samta minnofs u tajta daqxej zejt. Dak emmek jisser jitkellem daqxej Donald u kol fuq u. Mela, hawnhekk għandna il-salzet. U dawwarnih u daħħanilu biex tal-lemingrass. Issa dak li jkun hekk forsi ma jkollux lemingrass jista' juża anke ir-rosemary. Aw ir-rosemary twil bħal dan hekk neħħilu dak l-affett jew u jkun jista' jdaħħal. Ma nażommu nagħna qrej. Dak il- ħalli hekk huwa. Tajjeb neħħilu dak il- u jħalli t-sokk. Ikun jista' iżommu bħala tutik. Fl-istess ħin hawnhekk għamilt il-salzet. L-istuffat għana jgħu għet ta' salzet malti li prepara Donald l-istess iżza. Għala xi ġmiel lejn. Sabiħ, Grazzi l-direzzjoni li qed jinkwadrolna perfettament l-ikel kollu li għamilna llum fil-programm. U hemmhekk hemm il-pasta li prepara Donald forsi. Dik għalija. Ekku, ta' mejda bukja tal-tnejn. Mejda bukja tal-tnejn, jiena Mr. Akkolina għad Mr. Gawċi. Tajjeb. Għandna trottole, fresh pasta, nagħmlu anas bi spinaċi, flok tsalzet u żgħinna l-immili tiegħu għal min m'hemmkux jista' jagħmlu mid-dar. Għamilhom tipu ta' blalen, meatballs u krema u porċini. Jiena nixtieq nirringrazzja lil kull persuna li kienet parti minn Espresso tal-lum, però naħseb l-akbar applawż illum joħduhom. Donald Turej Fawizza! Grazzi, tistgħu ċaxpuna qara tat. Ma ċaxfux għalina s-sessa. Ma l-kru jrid iċabċab. Għax issa biex jikol jiġi. Emmi, ċabċab waħda. Ramon, ċabċab waħda. Kaj, ċabċab waħda. All together now, proset. Bi pożanna fit-tmim ta' Espresso illum hemmhekk qegħdin naraw Skyline Webcams barra mill-istudio tagħna dik hija ħall-qormi u xek ix-xita jidher. Ix-xita, jekk qegħdin tarawna mill-ħall-qormi jgħidulna jekk hux ix-xita jew le, ta'. Nixtieq nirringrazzja lil kull persuna li kien parti minn Espresso, Rej. Lil da tagħna, lil sponsor tagħna u jien nixtieq nirringrazzja ħafna, ħafna pubblikament il Donald li laqani fit-tim tagħhom, l-direttur tagħna, l-Mr. Omar Azzopardi, l-tim tagħna kbir li għandna l-iPlace, l-Maltin u l-Awċin kollha. Il-Facebook kollha teħbib tiegħi. U mhux speċjali lil Maria from Scotland li l-beraħ ċemplet li hu tara tiftaħ lok is-sabata fil-ħodom tara. Grazzi. Ħalal huwa sar il-ħin, grazzi Donald, grazzi Ray, grazzi iPlace, grazzi l-missidna kollha li ltaw għada fid-disa u nofsa fil-ħodu. Komplu segwu għan. Ciao. Varjetà ta' ikel għal kull tip ta' parti mand Mannarino. 13 item għal 5 euros biss. Sempliċi, żur mannarino.com u ordna minn fuq sit elettroniku jew ċempel fuq 21-245-080. Arual, prodotti professjonali tax-xar. Arual, l-aħjar għażla għaż buħija, kura u trattament tax-xar tiegħek.
Għal aktar informazzjoni ċempel 21245135. Pupi, edha niprepara l-pantomima ta' din is-sena. Binti Alice, flimkien mal-Minions, sejmorru fil-pajis tal-Meraviglia. Oh, mis inkwitandi. Isma, jekk tridu titku daħka, fitxu waqtaw il-biljetti issa ta' fuq 21-22-33-47 jew www.activemalta.com. It-tfal ta' 18 snin jihdu rigal. Alice u l-Minions fil-pajis tal-Meraviglia, fit-teatru tal-Università. La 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 la! Narakom! La la la!